Solar Farm b'888 pannella fotovoltaika fl-impjant ta' Reverse Osmosis tal-Apsi issa jinsab imqabbat mal-grid tal-elettriku. Ħabret dan il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli li żaret is-sit flimkien mal-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja. Ġi spjegat li l-proġett huwa parti mill-inizjattivi kontinwi tal-Green Bonds tal-Korporazzjoni biex itejbu l-infrastruttura tal-enerġija rinnovabbli ta' Malta fil-waqt li naqsu l-impatt ambjentali tagħhom. Il-Ministru Dalli qalet li bi proġetti bħal dan mhux biss qed ninvestu f'enerġija aktar nadifa iżda wkoll fil-futur ta' Malta. It-tieni aspett huwa li n-nies b'mod partikolari dawk li investew fil-Green Bonds li ħarġet il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ikunu qegħdin jaraw kif l-investiment li huma għamlu qiegħed jissarraf fi proġetti innovattivi, proġetti ekoloġiċi u proġetti li huma ta' benefiċċju għall-ambjent ta' pajjiżna b'mod inġenerali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Cilja fisser il-proġett bħala eżempju ċar tal-impenn kontinwu tal-Korporazzjoni lejn is-sostenibilità u r-responsabilità ambjentali. Dan il-proġett li sewa l-Korporazzjoni ma' 600,000 euro qed naraw installazzjoni tal-fuq minn 800 pannella b'ċirka ġenerazzjoni ta' ċirka 500 kW peak. Ovvjament qed naraw ġenerazzjoni ta' il-fuq minn 800,000 unit fis-sena li jiġi ovvjament mix-xemx enerġija rinnovabbli li jkopru konsum ta' ċirka 190 familja ġewwa Malta. Is-Sur Cilja għalli bħala parti mill-impenn kontinwu lejn investiment sostenibbli, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qed tuża l-qlieħ mill-ewwel Green Bonds ta' Malta li ġew introdotti sentejn ilu biex tiffinanzja proġetti bħal dawn li jikkontribwixxu għall miri ambjentali ta' Malta.